ta'eto dal-maħak kubrikkun daqxej maħak kerija bil-tata li dajgħu palankina ir-nexxilu jiftaħ l-apertura. Ovvjax, l-okwiħet għanda. Issa kieku kellna nbidlu l-apertura? Ma' waħda moderna tal-PVC. Kif tinbidel ix-xena? Ej. Cella. Le, Dan, Dan, è t'arrestani di? Uccella da Belglaze del Gish? Daniel! Daniel! Mux inti sraqzan. Għax fl-ħar mill-ħar apertura edha emmek biex iżommok sikur ġewwa darek. U fl-ewwel każ il-ħallil Sander daħal rieħ ziffa imma fit-tieni każ li għaliex. Bħal din ara għandha lok vera partikolari, tara tissakan quddiem minn wara id-dawra mejt taħdem il-lok. Jiġifieri fejn fl-ewwel każ kienet ġust bin wieħed. Mhux kemm battu għamilt il-livajt waħda u għandek struttura sieħa magħluqa. Jiġifieri meta narawha. Tara infettiet anke minn wara. Għandek erba' lokkijiet illi jiżidulek. Jiżidulek sigurtà iktar bħala sod. Però ovvjament mhux kull lok jew kull ħandel huma l-istess jew jirrikjedu din it-tip ta' sikurtà jiddependi it-tieqa kif tkun. Pereżempju hawnhekk għandna ġi situi ħanna nuti hemmhekk dan. Pereżempju din għandek il-lok li hija it-tilt u l-opening tajjeb, mela jiena kamiltek ftaħta. Normal. Mbagħad jekk kamilt hekk jiena ftaħta minn fuq ġifieri ħallejt il-ventilazzjoni tidħol, normalment ikollhom net. Fuq wana ħata wara, tara biex inti tkun tista' tħalli miftuħa anke nemus ma jgħaddix u għandek il-ventilazzjoni tal-arja friska. U jissek ma ħalejx tibqa' miftuħa kompletament. U ma ħalejx tibqa' miftuħa kamela l-fuq din. Vera komda, anki bathrooms u hekk miżgħa. Għalhekk din ngħidu fil-bidu kemm żdiedet it-teknoloġija. Ija din tkun hemm lok normali li inti ovvjament tiftaħ it-tieqa l barra bħal lokijiet normali li għandna dawn ikunu meta tjaqbad qed tiftaħ il-handle. Għallillok taqbadlek minn ġiex postijiet, allora inti soda ħafna, mux ma tistax tilliva, mux faċa biex tilliva minn ħata fuq, għax kun qed taqlek minn ġiex naħat minn flok biss fin-nofs. Bagħad ikollok bħal dawn. Ara nara dan li b'dani, anke jekk ħanħol ħan niftaħ. Tajjeb diġà tara li isu meċa naqra, għax dan li għandu l-vantaġġ li għandu tajjeb huwa li meta tiftaħ, tajjeb, meta ħan niġi biex naħla, għandu għal-brackets għemmek, tara fuq u isfel, namelek daħal tal-bib normali u għara fejn ġibet postu. Għara ħajġi, ktar ħajġi airtight, per eżempju bħal da, minn tix se tisma, jkun hemm bibin li tisma, jkun ir-rieħ tisma naqra bejnietu, għax ikun hemm qed jgħaddi ma jkunx eżatt, mentri bħal da minn tix se tisma, u flaħ ikun qed jaħlaq. Sew, fl-ħalmel u iktar sigur ukoll maġen. Iktar sigur il-tip ta' lok dejjem qed ngħidu jekk ikollok fuq il-double lock jew hekk iktar hemm għax waħda kemm il-livajta u ftaħt il-bieb. Din hija ħafna iktar diffiċli x'għandek minn fejn tidħol ġol-bieb biex tilliva.